Starija maħruġa tard il-ħamis bil-lejl mill-hemm fessejt ikkonferma li l-flus li hemm depositati fil-bank Pilatus jistgħu jiċċaqilqu kemm il-darba jkun hemm approvazzjoni mill-istess awtorità finanzjarja. L-istqarija ħarġet 6 sigħat wara li kienet ħarġet il-pożizzjoni oriġinali tal-MFSA, iżda donnu l-pressjoni kbira li kien hemm fil-Parlament mill-Oppożizzjoni waslet biex tinħareġ pożizzjoni ġdida. Hawn l-MFSA qalet li kull ċaqliq ta' qassi irid isir bl-approvazzjoni tagħha. Dwar din l-istqarija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia permezz ta' tweet seħaq li din l-azzjoni tal-MFSA mhijiex biżejjed. U qed jappella biex jiġu friżati l-assi kollha u kull tip ta' informazzjoni li għandu l-Bank Pilatus. Il-ħamis filgħaxija mbagħad l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji ħabbret li ħatret lil Lawrence Connell bħala l-persuna li se jieħu f'idejh l-assi kollha ta' Pilatus Bank Limited, inklużi assi relatati mas-servizzi ta' investiment offruti mill-bank. Connell se jassum il-kontroll ta' servizzi bankari u ta' investiment tal-bank u se jkunu li jikkontrolla l-kummerċ tal-bank sakemm tiddetermina l-MFSA. Dan fid-dawli li l-bieraħ l-MFSA ordnat li Ali Sadir, chairman tal-bank, ma jistax jibqa' jassum pożizzjoni ta' tmexxija wara li ġie arrestat fl-Istati Uniti. Barra minn dan inħarġet ukoll ordni biex il-bank ma jiddisponix, jillikwida, jitrasferixxi jew jitratta bl-assi jew flus tal-klijenti tiegħu. Il-Forum Professjonisti Partit Nazzjonalista, l-FPPN, fistqarija sostna li l-miżuri inkonkreti imħabbra mill-MFSA fil-konfront tal-Bank Pilatus se jkomplu jtapnu isem Malta u r-reputazzjoni tas-settur tas-servizzi finanzjari f'Malta li dejjem stinkawsa biex itejbu r-reputazzjoni ta' pajjiżna. L-FPPN jemmen li s-sospensjoni immedjata u eventualment ir-refuka tal-liċenzji kollha tal-Bank Pilatus huma l-aħjar pass u għandhom jiġu konsidrati mill-awtoritajiet relevanti. L-FPPN jemmen li hija biss azzjoni konkreta li tnadda fir-reputazzjoni tas-settur tas-servizzi finanzjarji f'Malta. U relatat mal-arrest tas-sin ta' Pilatus Bank fl-Istati Uniti, tard l-erba' filgħaxija quddiem il-kwartieri tal-MFSA fl-Imrieħel u quddiem il-binja f'Taxbiex li fihem l-uffiċċji ta' Pilatus Bank tpoġġaw magni tal-ħasil bħala simbolu ta' ħasil ta' flus. Quddiem Pilatus Bank f'Taxbiex taħt il-magna tal-ħasil tpoġġiet ukoll plakka simbolika li turi l-ftuħ tal-bank bil-Prim Ministru Joseph Muscat. Is-sit ta' Pilatus Bank qed jaffaċċja akkużi li bihom jista' jeħel 925 sena ħabs.